tkellim fuq il-kompromess, man. Tkellim fuq il-kompromess. Inti għamilt kompromess ma' rent seeking. Nasum li xi ħaġa daqshekk li tiġri malaj sofistikati, kun hemm ħafna furja sa waqt li qed tagħmel kompromess inti qed tibni il-kunsill ta' ktieb qed tinnegozja biex iġib film fanda l-ktieb u qed jiġru ħafna affarijiet madwarek, ġifieri dak il-ħin perswas ma kellekx ħin biex tikkunsidra dilemmi morali li fil-fatt inti kellek quddiemek. Issa li għaddew ma nafx ix-xhur bilet hawnhekk dal-ermitaġġ fej perswas li tik ħafna ċans tikkontempla. Il-kompromess li għamilt, x'taħseb dwaru? Fl-ewwel podcast partikolarment inti għat linja li nies ġieli jikkwotawa. I gave Muscat a pass. We gave Muscat a pass. Ekku, hija vera. Minn dak il-pass, issa minn żmien il-podcast law, mill-ewwel podcast lawek li ma dekx daqshekk taħt pressjoni, qed iktar serjen. X'tagħmel minnu dak il-kompromess, ha? Le, ovvjament il-feeling illi speċi ħanitkellem għalija personali, ma kien hemm nies oħrajn li ħassewhom hekk ukoll ġifieri. Il-feeling li speċi aħna konna parzjalment responsabbli għal tilta defni, peress li konna minna l-kompromess ma' Muscat kien ibes u anke meta għamilt il-podcast miegħek kont qed nħossha ħafna dik il-ħaġa u illi b'xi mod jew ieħor aħna konna kontribwixxejna għal dak diżastru kollu, ġifieri, u għal tiltaħħa. Ġifieri dik kienet xi ħaġa jibsa u ħafna żgur l-isra. Imma parti milli qed tagħmel issa. Issa fil-ktieb kien eżerċizzju wkoll biex nispjega dik il-ħaġa u mhix xi ħaġa sempliċi wkoll. Ġifieri llum il-ġurnata jiena nifhem li kont fuq in-naħa ħażina tal-istorja dak iż-żmien, imma nifhem ukoll illi kif wasalt hemmhekk kien ukoll tajjeb u ħanajtala fis-sens. U fil-ktieb nispjega fid-dettall din il-ħaġa. L-ewwel ħaġa aħna konna fil-poter sewwa, aħna konna fil-gvern, konna fil-partit, konna fil-poter u lan li l-Labor kien fil-poter kien li Muscat trid jimmodernizza l-pajjiż. Ġifieri dik kienet il-ħolma. All right? Muscat għalhekk irnexxielu iġib dak l-appoġġ kollu u għalhekk tispjega wkoll illum il-ġurnata l-Partit Nazzjonalista għadu ma jistax jirkupra. Il-Nazzjonalisti daħluna fl-Unjoni Ewropea. Wara daħluna fl-Unjoni Ewropea, n-Nazzjonalisti spiċċalhom ir-raġun d'être politiku. U l-modernizzazzjoni kbira li kellhom iġibu l-Partit Nazzjonalista f'Malta ma ġabuwix. Aħna taħt in-Nazzjonalisti mhux inbilli jgħidu, għax joqogħdu jgħidu għax biċ-ċukkulata aħna taħt in-Nazzjonalisti konna pajjiż tal-qamel immens. Kont u jien nispjega speċi b'mod ironiku fil-ktieb, kif nispjega aħna konna tan pajjiż tal-qamel u xebi li aħna konna mmorru fuq it-teatru li mwaqqaf, faċċata tal-assi tal-pulizija u nieħdu drogi quddiem in-nies kulħadd, ġifieri kemm kien pajjiż xebi u tal-qamel, ġifieri.